Il-mexxej Laburista fi żjara fil-Gżira Awċija bħala parti mill-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ta' nhar is-Sibt li ġej. Joseph Muscat appella lil Awċin biex nhar is-Sibt li ġej jivvutaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista li jagħmlu parti minn tim dinamiku. Iż-żjara tal-mexxej Laburista bdiet f'Ajnsilem. Hawnhekk Joseph Muscat qal li kunsill lokali b'maġġoranza Laburista ikun ta' sostenn għal familji f'din il-lokalità. Ftit il-bot fir-raħal tal-Qala, il-mexxej Laburista iddeskriva li t-tim ta' kandidati bħala tim mill-aqwa b'ħiliet differenti. U ħeġġeġ lil Qalini biex fl-10 ta' Marzu jivvutaw lil kandidati kollha tal-Partit Laburista. Mill-Qala Joseph Muscat mar ix-xara u qal li kunsill lokali b'maġġoranza Laburista dawwar il-160,000 euro dejn fi qlieħ. F'din il-leġislatura kunsill Laburista fix-xara ħalla r-riżultati tajbin u hekk ser jerġa' jagħmel jekk jerġa' jkun fdat mir-residenti tal-lokali. Lokalità oħra li żar il-mexxej Laburista kienet il-lokalità ta' Żebbuġ. Joseph Muscat qal li jekk f'dan ir-raħal ikun hawn maġġoranza Laburista, il-lokalità timxi l qudiem. Kif jimxi l qudiem ukoll ir-raħal ta' San Lawrenz jekk ir-residenti jivvutaw lil kandidati tal-Partit Laburista. Anke fil-lokalità ta' Kerċem Joseph Muscat qal li tmexxija Laburista tpoġġi l-ġid tar-residenti fuq quddiem nett. Appella wkoll għal kalma u għall-għaqda fost l-elettorat. Iż-żjara ntemmet fir-raħal tal-Munxar fejn kif għamel fil-bqija tal-lokalitajiet, il-mexxej Laburista iltaqa' u tkellem mar-residenti fil-waqt li ġew ippreżentati l-kandidati Laburisti. Fil-Gżira Awċija se jkunu qed jikkontestaw total ta' 28 kandidat fisem il-Partit Laburista.